Iddeċidejt, qed inħoss il-bżonn. Issa x'se nagħmel? Fix ħin l-aħjar li nagħmel l-exercise. L-aħjar ħin huwa l-aktar ħin komdu għalik. Jiena personali nippreferi illi nagħmel l-eżerċizzju l-ewwel ħaġa filgħodu. Għax awtomatikament qegħen inqum mir-raqda. Awtomatikament ukoll xelli moħħi apparti ġismi. Qed inħossni aktar kalm, qed inħossni anka kapaċi niddilja tajjeb nilqa' l-isfidi illi ġejjin matul il-ġurnata. Qed inħoss illi qajma law m'għandix tgħiduli inta dek żgħir u żgur. Però anke nitkellem ma' minnu ħafna ikbar minni illi meta jagħmlu l-eżerċizzju filgħodu il-bqija tal-ġurnata huma jħossuhom ħafna aħjar ukoll. Però hemm min jgħidli ta' fix l-aħjar ħin fil-break tax-xogħol, hemm min jgħidli wara x-xogħol eżatt. Qabel ma nibqa' sejjer id-dar u nikkalma hemmhekk. L-għażla hija tiegħek. Ara inti fix ħin inti l-aktar komdu jew komda tagħmel l-eżerċizzju. Għax il-ħin ma tantx jagħmel differenza, però jista' jkun ukoll illi jekk inti għal mod tal-kelma tagħmel l-eżerċizzju l-aħħar ħaġa bil-lejl, jekk inti tara li m'intix torqod komdu jew komda, għal daqstant ħa nitolbok illi tmexxi l-ħin aktar kmieni matul il-ġurnata. Nerġa' ngħidlek, jiena personalment nippreferi l-ewwel ħaġa filgħodu għax anke il-mod kif jaħdem ġismek kemm huwa aħjar illi aħna nagħmlu ċertu taħbit filgħodu ħalli b'mod sistematiku ngħinu li ġisimna jirrilassa iktar ma jgħaddi l-ħin minflok ma nerġgħu nistimulawh qabel l-irqad ħalli norqdu iktar fil-paċi. Però il-ħin iddeċidi inti l-aqwa li tiddedika tal-inqas 3 darbiet fil-ġimgħa nofs siegħa eżerċizzju ħalli tgawdi tara u tħoss ir-riżultati il-ġodda li inti akkwistajt. Niltaqgħu.